Għal-aktar minn darba, Jorgen Fenech qalli li l-informazzjoni kollha fuq il-każ ta' Daphne Caruana Galizia kien jgħaddilu Keith Schembri. Kien jgħidlu li huma ħbieb ħafna. Keith Schembri jidħol fin-nar għalih u għamel il-biċċa xogħol li għamel minħabba fih. Dan kollu ħareġ meta Melvin Teuma, il-middleman u l-persuna li ngħata l-proklama mill-Prim Ministru kien it-tieni xhud fil-kawża li Jorgen Fenech qed jagħmel biex l-Ispettur Keith Arnaud jitneħħa mill-investigazzjoni dwar l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Melvin Teuma spjega li hu kien għadda xi recordings lil Jorgen Fenech u lill-Pulizija għalli fihom ma jissemmix Keith Arnaud. Tenna li hu u Jorgen Fenech kien jgħaddilu ħafna informazzjoni u li wara l-qtil kien qalu li l-pulizija kienu saru jafu bil-messaġġ tal-bomba iżda ma jiftakarx eżatt meta qalu b'dan kollu, anke jekk jemmen li kien għal-ħabta ta' Novembru qabel l-arrest. Teuma qal li Jorgen Fenech kien taħ istruzzjonijiet biex imur jgħid li 3 irġiel akkużati bil-qtil ta' Caruana Galizia dwar ir-rejd. Huwa konferma li l-informazzjoni li kien jagħtih Fenech ma kienx tiġi rapportata fil-medja. Teuma qal li jiftakar li kien bata liħ Fenech u qallu li Vince Muscat kienet jikxef. Qal li beda jixrob u tefa' l-mobile u meta xelu sab messaġġi minn Jorgen Fenech u kien wieġbu li huma ħbieb sew u għalhekk ma kienx jixraqlu dan it-trattament. Il-middleman qal ukoll li kellu ħafna pressjoni biex De Giorgio jieħu l-pledge. Tenna li Kenneth Camilleri kien ċempel il xi ħadd u wara kien infurmah li kien se jingħata l-pledge u €1,000,000 kull wieħed f'basket u meta informa b'dan kollu lil Jorgen Fenech dan kien wieġbu lura li mhux se jerfa' dan il-pis kollu. Mir-recordings joħroġ li Schembri bagħat lil Kenneth Camilleri jagħmel dan. Xi recordings se jkomplu jiġu trattati fis-seduta li ġiet skedata għal bidu ta' Jannar.